Għadda jum ieħor li fih komplejna naraw l-iżbilanċ fir-rapportaġġ fuq TVM News waqt il-bulettin ta' 8 ta' filgħaxija. Dan hekk kif il-Labour kellu rapportaġġ id-doppju tal-Partit Nazzjonalista. F'Settembru, il-Prim Ministru ġie kwotat 25 darba, waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni ġie kwotat 16 darba biss. Il-Prim Ministru ġie intervistat jew issemma kumment tiegħu fl-aħbarijiet 9 darbiet, iżda l-kap tal-Oppożizzjoni qatt ma gawda minn dan l-ispazju. Il-membri tal-Kabinett kollha, inkluż il-Prim Ministru, ġew kwotati 142 darba fil-bulettin ta' 8 fuq TVM matul Settembru. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kap tal-Oppożizzjoni, bejniethom ġew irrappurtati jew kwotati 48 darba, jiġifieri 3 darbiet inqas. Apparti hekk, il-Ministru u s-Segretarji Parlamentari ġew intervistati 84 darba, filwaqt li l-PBS qatt ma semma mqar intervista waħda ta' xi esponent tal-Partit Nazzjonalista. F'Awwissu u f'Settembru flimkien, ir-rapportaġġ tal-membri tal-Kabinett kien jammonta għal total ta' 233 darba, filwaqt li tal-membri tal-Oppożizzjoni kien biss 71 darba.